Għada filgħodu tiftaħ uffiċjalment l-iskeda l-ġdida ta' Net Television, skeda mimlija programmi varji iżda fuq kollox programmi ta' ġrajiet kurrenti u aħbarijiet li se jitwasslu mill-studios il-ġodda li nbnew matul ix-xhur tas-sajf. Fil-fatt mis-7 ta' filgħodu jibdew ix-xandiriet fuq dan l-istazzjon bil-breakfast show Net AM, bid-diskussjoni mbagħad tkompli fil-għaxija permezz tal-programm Net Live li din is-sena se jkun preżentat minn Robert Cremona u Liza Spiteri. Il-bulettin ta' Net News ukoll se jkollu libsa ġdida bl-istudju ewlieni jingħata dera kompletament moderna, inkluż il-jingles li jinħolqu u l-immaġini kif se tkun qed titwassal fid-djar tat-telespettaturi. Apparti l-aġġornamenti ta' matul il-jum, Net News se jibqa' jxandar il-bulettin prinċipali fis-7:30 ta' filgħaxija. Intant illum is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino żar l-istudios u l-aħħar tħejjiet li qed isiru qabel tibda l-iskeda. Huwa rringrazzja lil ħaddiema d-dedikazzjoni tagħhom u x-xogħol kbir li sar matul ix-xhur tas-sajf.